Lilin mit-tkabbir ekonomiku bla preċedent reġistrat fl-ewwel snin ta' din il-leġislatura, is-suċċess ta' dan il-gvern kien mifrux fuq diversi oqsma li qed jagħmlu differenza kbira f'ħajjet in-nies. Xhieda ta' dan huwa l-programm tat-talim alternattiv illi provda triq alternattiva għal għexieren ta' żgħażagħ li kienu aljenati bis-sistema edukattiva. L-aħħar minn sensiela inizjattivi taħt dan il-programm kienet dik tal-Haber Club Restaurant, fejn grupp ta' żgħażagħ għattaw 8 ġimgħat jaħdmu f'dan l-istabbiliment waqt li jiżviluppaw ħiliet importanti fid-dinja tax-xogħol. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, Claudio Camilleri, konsulent ta' Haber Club, fisser il-ħidma li saret ma' dawn iż-żgħażagħ. Provajna nagħtu immersjoni sħiħa lil dawn l-istudenti biex ikollhom l-opportunità li jolqtu diversi partijiet minn xi fisser li inti ikollok restaurant. U rajna differenza kbira fl-ewwel ġimgħa u fit-8 ġimgħa għaliex it-tfal ovvjament bdew jieħdu pjaċir jagħmlu dak kollu li jsir ġo restorant normali u ma' 8 ġimgħa ħassejna li r-riżultat ta' dawn it-8 ġimgħat kien pożittiv ħafna. Iżda lilin mit-8 ġimgħat li qattaw jaħdmu fl-istabbiliment, kemm se tagħmel differenza din l-inizjattiva fil-kumplament ta' ħajjithom? Tagħmel differenza żgur għaliex ma kienx tur da, qed tifhem ma kienx tur ta' nofsija fejn dawwarnihom ir-restorant u raw il xi ħadd jaqbad sikkina u mbagħad telqu l-barra. Daw is-sikkina qabduha huma, il-burner xalu huma, il-prodotti kellhom imorru jixtruhom huma, it-tisira kellhom jagħmluha huma, kellhom ipoġġu l-affarijiet ġol platt huma, kellhom iservu n-nies lill-headmaster tagħhom huma u diri diffiċli li tinsa xi ħaġa fuq 20 siegħa qed tifhem fil-ħajja tiegħek meta jkollok 15-16 sena. U waqt li ħeġġet stabbilimenti oħra biex isegwu dan l-eżempju, Sid il-Haber Club Charlotte Sullivan esprimiet sodisfazzjon għal din l-inizjattiva suċċess. Aħna għamilnieh biex nagħtu xi ħaġa lill-komunità wkoll. Il-daw it-tfal li kellhom bżonn ikunu jafu direzzjoni tagħhom fil-qasam tax-xogħol. Allura użajna il-mezzi tagħna biex ngħinuhom.